Wara li fid-dibattitu bejn kontestanti għal kariga ta' kap nazzjonalista, Elix Borg ħabbar li jekk ikun elettu jaħtar kap eżekuttiv fl-istrutturi tal-partit simili għal dak li għandu il-Partit Laburista u dan se jkollu ir-rwol li jiffoka fuq il-problemi finanzjari inkluż id-dejn multimiljonari. Sorsi qrib Elix Borg li tkellmu mal-Gazzetta Kulħadd qalu l-deputat Awċi diġà għandu ftehim mal-eks Ministru għażmien Gonzipien Tonio Fenek biex ikun qed jokkupa din il-pożizzjoni għolja. L-ewwel ħin li se jġib lura lil Tonio Fenek, Elix Borg kien diġà taħ f'kummenti lil One News meta mistoqsi dwar il-finanza l-partit li bħalissa jinsabu fi stat diżastruż b'dejn ta' madwar 50 miljun euro u kontijiet awditjati li ilhom is-snin ma jiġu ippreżentati lill-Kummissjoni Elettorali biksur tal-liġi. Borg kien qal li għandu fiduċja li jsib tarf tal-problemi finanzjari bl-għajnuna ta' kumitat li jrid jaħtar u kien hawn li semma lil Fenek. Il-Gazzetta komplet tajt kif l-eks Ministru għall-Finanzi ta' Gonzipien diġà qiegħed jappoġġja lil Borg u qiegħed jagħtih il-pariri f'din it-tellieqa fosthom dik li tiġi indirizzata l-anomalija tal-pensjoni ta' dawk li twildu qabel l-1962. Madankollu Fenek li ilu nieqes mill-politika partiġjana ma ntebaħx li l-gvern diġà qed jindirizza din l-anomalija li jinħolqot minn gvern nazzjonalista. Din it-tieni darba li Borg inqabad jgħid iċ-ċuċati fil-pubbliku bl-ewwel waħda tkun meta ippropona li jagħmel skema ta' equity sharing fil-qasam tal-housing, xi ħaġa li teżisti s-snin issa. Minkejja dan il-kulħadd innotat li madankollu Elix Borg għad għandu fiduċja assoluta f'Tonio Fenek li fi żmienu bħala Ministru ukoll impona l-ar kontijiet fuq il-familja Maltin u Awċin waqt li jibqa' magħruf ukoll għal pożizzjonijiet u dikjerazzjonijiet ultrakonservattivi bħal meta fid-dibattitu nazzjonali għall-introduzzjoni tad-divorzju kien qal li kelmitu il-Madonna u ra tibki.